L-Awtorità Riżorsi u l-Ambjent l-ERA kellha tagħti ordni lill-Infrastructure Malta biex twaqqaf ix-xogħlijiet ta' twessieħ ta' passaġġi fil-kampanji kif ukoll kisi tal-istess passaġġi b'konkrit li kienu qed isiru bi sfreġġu għall-ambjent u l-flora taż-żoni fejn sar ix-xogħol. Ftit tal-ġimgħat ilu ħaddiema ta' Infrastructure Malta wessaw passaġġi dojoq fil-kampanja f'żoni diversi fir-Rabat u l-madwar, u mbagħad ksewhom bil-konkrit. Iż-żoni fejn saru x-xogħlijiet jinkludu passaġġi dojoq użati mill-bdiewa fiż-żona magħrufa bħala Wit l-Isqof. Kienu bosta laqdiet u l-NGOs li kritikaw u kundannaw dawn ix-xogħlijiet u kien wara li l-ERA rċeviet qatt ta' kontestazzjonijiet għal dan ix-xogħol li ħarġet dak li l-awtorità qed issejjaħ bħala Stop and Compliance Order. L-ERA qalet li kienet qed twaqqaf dawn ix-xogħlijiet minħabba l-qerda tal-biodiversità li kienet qed isseħħ. Minkejja l-Infrastructure Malta qalet li ma kienx wesset il-passaġġi oriġinali, kelliema għall-ERA qalet li Infrastructure Malta kienet fil-fatt tagħmlet dan. Fl-aħħar jiem beda xogħol biex jitneħħa l-konkrit li ntefa' kif ukoll biex dawn il-passaġġi jerġgħu jiddiequ għal qis oriġinali tagħhom. Fost il-protesti voċiferi għal dawn ix-xogħlijiet kien hemm dawk ta' Alfred Baldacchino li fil-blog tiegħu qal li wieħed issa jispera li din hija tmiem ta' era fejn il-biodiversità titqis bħala ħaxix ħażin.